Zmien il-festi jġib miegħu ċelebrazzjonijiet u ma' dawn jiżdied il-konsum tal-alkohol. Għaldaqstant numru ta' ministeri u entitajiet oħra inaqdu flimkien f'kampanja favur xorb responsabbli. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia qal li l-prevenzjoni u l-promozzjoni huma importanti biex nevitaw l-inċidenti, sostna li l-isptar se jkun qed jipprepara għal dawn l-eventwalitajiet u issa li l-min qed jieħu xi mediċini biex ma jixrobx. Min-naħa tagħha l-Ministru Marie-Louise Colero Preca enfasizzat li din hija inizjattiva kollettiva bejn diversi ministeri u entitajiet oħra għaliex l-effett tal-alkohol jolqot lis-soċjetà u jġib miegħu problemi oħra bħalma hija l-vjolenza domestika. Żiedet tgħid l-istatistika turi li 86% taż-żgħażagħ ta' 16-il sena f'Malta jagħmlu użu mill-alkohol li hija s-sitt l-ogħla fost 36 pajjiż fl-Ewropa. Dr. Charmaine Gawci, direttriċi tal-promozzjoni tas-saħħa u prevenzjoni tal-mard, saħqet li l-alkohol u s-sewqan m'għandhomx imorru flimkien u għaldaqstant min isuq idealment m'għandux jixrob. Jekk inti ħatmur xi parti, ħatmur ħadd u ħadd ixrob, hemmhekk huwa importanti jew torqod għandak li jkun, tista' torqod f'hotel, illum hemm public transport, tista' taqbad taxi, taqbad minibus, jew inkella l-kunċett ta' designated driver fejn inti għandek persuni jekk għandek grupp ħajjiftehmu. Illum jiena ma nixrobx biex nkun nistgħu wasal il-kumplament tal-grupp sejf id-dar. Il-promozzjoni favur ċelebrazzjonijiet responsabbli se tinvolvi fost l-oħrajn l-użu tal-poster f'bars flimkien ma' kampanja fuq ir-radju. L-Ispettur Mario Tonna saħaq li l-Pulizija se jżidu l-kontroll fit-toroq u mhux se jkunu qed jittolleraw sewqan taħt l-influwenza tal-alkohol. Minn barra bosta ministeri f'din il-ħidma huma involuti wkoll il-Pulizija, il-Protezzjoni Ċivili, l-Aġenzija Setqa, il-Malta Touring Club, l-Emerġenza fl-Isptar u Transport Malta.